il-ġid u nsieħ. Għamel id-deni u ftakar fih. Nina kienet tuħu gost ħafna bil-kumpanija tan-nies, speċjalment ta' sħaba tal-iskola. L-ikbar ħabiba li kellha kienet Nora, in-nemla. Nora kienet fil-klassi tagħha tal-iskola u kienu jqattaw ħafna ħin flimkien. Xi drabi Nina kienet tmur tqatta' ftit sigħat għand Nora id-dar tagħha u xi drabi oħra kienet tiġi Nora għand Nina wkoll. Illum kien is-Sibt u Nora kellha tiġi d-dar ta' Nina sabiex iqattaw ġurnata jilagħbu flimkien. Il-mama ta' Nora li kellha tħalli t-tifla tagħha għand Nina minħabba li kienet xogħol, waslet għand Nina u telqet. Kemm kienu preparaw affarijiet li kellhom jagħmlu matul dik il-ġurnata? Nora kienet ġabet rigal lil Nina li malli ratu tajġ kemm ferħet. Fetħitu u sabet pupa ħelwa li ma kellix fil-kollezzjoni tagħha. Tajġ kemm qaltilha grazzi lil Nora u għanqita magħha. Il-mama ta' Nina lestitilhom larinġa masura kull wieħed u anki għamlitilhom toast sabiex jieħduh bħala kolazzjon. Wara li kielu u xorbu larinġa masura, telqu lejn il-kamra ta' Nina sabiex jilagħbu. Waqt li l-mama kienet qiegħda tiżbarazza u timsaħ il-mejda, ġiet tiġri Nina tibki. Il-mama staqsita x'kien ġara u Nina qaltilha li Nora qabdet il-pupa li kienet għadha kemm ġabitilha u qasmitha fit-tnejn. Nora ġiet tiġri ftit wara u malli waslet, il-mama staqsita għalfejn kienet qasmet il-pupa li kienet għadha kif taħt lil Nina. Nora qaltilha li dak kien żball u nqasmet waqt li pruvat tawġilha saqajja u tpoġġiha bil-qiegħda. Miskina ma kienetx taf li saqajja ma jitawġux. Nina baqgħet tolfoq u ma riditx taf li tieqaf. Il-mama ippruvat tikkalma u anki qalet lil Nora sabiex ma tinkwetax. Il-ġurnata għaddiet u l-mama ta' Nora ġiet għat-tifla tagħha u ħaditha lura d-dar. Il-mama hija u traqqat lil Nina staqsita kienx ħadet gost dik il-ġurnata. Iżda Nina qalet li le għaliex Nora kisritilha dik il-pupa. Il-mama qaltilha li kienet taf li Nora m'għamlitiex apposta u kien biss żball ġenwin. Hija qaltilha wkoll li Nora kienet xratilha ħafna ġugarelli oħra għaliex kienet tħobba ħafna. Mhuwiex sew li tinsa dak kollu li kienet għamlet magħha qabel, għalkemm jgħidu li għamel il-ġid u nsieħ, għamel id-deni u ftakar fih. Tifsira. Wieħed jista' jagħmel ħafna azzjonijiet tajba lil ħaddieħor, iżda azzjoni ħażina waħda taf tħassar it-tajjeb kollu li jkun sar. Bl-azzjonijiet tajba l-oħra jintesew.